Bda l-filmat nixtieq nagħmel ringrazzjament il-kull min għena, kemm b'donazzjonijiet u kemm b'telefonati u kemm ukoll b'messaġġi. Irċevejt anke minn barranin, donations kif ukoll messaġġi ta' kuraġġ, qassajt il-laħaq mal-mobile. Għalina dan kien ifisser ħafna għax nistgħu iżjed niffukaw fuq kif ħankomplu trattament, mhux minn fejn ħanġibu l-flus. Wasalt għal dan il-pass għax ma kienx baqgħanna iżjed x'nagħmlu, ma kienx pass tajjeb li naslu biex inbijaw fejn noqogħdu għax ma kienx żmien li nagħmlu dan minħabba s-sitwazzjoni li għaddejjin minnha. Għalhekk napprezza ħafna l-għajnuna kollha li sibt minn għand kulħadd. Napprezza immens.